L-album il-ġdid tal-Hooligan jinkludi sbatax il-track li lkoll jirriflettu l-mod ta' kif jgħixu jħares lejn il-ħajja. Huwa qal dan meta nieda l-album il-ġdid tiegħu Triloginali.Album li biex kien lest ħa madwar disa xhur xogħol. L-album ħall-isem ta' Triloginali peress li huwa t-tielet wieħed tiegħu. F'dan l-album il-Hooligan esperimenta l-istil rap u hip hop tiegħu ma' mużika dance u ma' stili oħra. Fosthom ukoll iċ-Charleston permezz tas-silta wiehed flimkien ma' Janville u anki l-klassiku permezz tas-silta flimkien ma' la barokka. Huli faqal Malta b'oriġinali bħali, wara bneħdu bażu b'Hooliginali, kien hemm min qiesni kas mentali, kien hemm min qalli jien banali, kien hemm min qalbi prova jaqtali, ġewwen qalbi ideja ġenjali li nagħmel xi ħaġa oriġinali u bekk il-Hooli sar immortali. Il-Hooligan iddebutta fix-xena mużikali fl-2003 bl-album oriġinali bħali u minn dak iż-żmien sal-lum baqa' dej esperimenta bil-mużika rap u hip hop.